It-test veru ta' gvern huwa l-kredibilità u l-Partit Laburista mhuwiex qiegħed jibża mill-ġudizzju tal-poplu dwar il-kredibilità tiegħu. Dan saħħu l-Viċi Prim Ministru deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament Louis Grech waqt l-intervent tiegħu fit-tieni sessjoni plenarja tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. Aktar ma' gvern ikun b'saħħtu, anqas irid ikollu arroganza u aktar irid illi jisma'. Louis Grech saħa li l-gvern għandu jaċċetta l-kritika, speċjalment ta' dawk li ġenwinament jemnu fil-Partit Laburista fil-gvern u li dan jista' jsir permezz ta' dialogu u kunsens. U gvern tajjeb irid tkun jaf jieħu kritika u jrid jirreaġixxi fuq dik il-kritika b'mod pożittiv fejn aħna nifhmu u nkunu persważu konvinti li dawk li kienu qed jagħmlu l-kritika huma ġenwini u l-kritika fiha nfisha hija ġusta. Permezz tal-budget kompla Grech, Gvern Laburista wetta aktar minn 120 proposta mill-manifest elettorali u rnexxielu jmiss is-setturi kollha mingħajr ma jordom lil poplu bit-taxxi u dan huwa sinjal li l-gvern huwa dedikat, biżel u determinat. Illum għandna partit fil-gvern mimli enerġija, mimli entużjażmu, mimli idea ġodda, mimli koraġġ. U da grazzi ħafna wkoll għall-Prim Ministru Joseph Muscat. Dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa fakkar kif dan ser ikun sors ta' fondi għall-Gvern Malti sabiex jiżdied ix-xogħol għat-taħriġ tal-ħaddiema, jitnaqqas il-faqar u jiġu indirizzati diversi oqsma oħra bħalissa u anke fil-futur meta l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea jieqfu jibbenefikaw mill-fondi Ewropej. Kienu bosta l-interventi tal-kandidati għal-Parlament Ewropew, tal-membri parlamentari u tal-kabinett li l-koll referew għax-xogħol li jagħmel il-gvern tul dawn l-aħħar 11-il xahar u għar-riżultati pożittivi li nkisbu sissa. Preżenti għas-sessjoni kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-membri tal-amministrazzjoni kollha tal-Partit Laburista. Il-Konferenza Ġenerali Annwali bit-tema Malta Maltija Ewropea Globali tiġi fit-tmiem nhar il-ħadd 9 ta' Frar fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun.